tagħmel kollox f'daqqa, tiġi taħlita waħda u tiġi l-aġina kif nużaw Vecchia Napoli. Jiena jisimni Viktor Borċ, noqgħod il-Mosta, għandi 56 years, miżżewweġ, għandi żewġ tfal, illi naħdem ma' dil-kumpanija Vecchia Napoli għal dawn l-aħħar 17-il sena, apparti li kont naħdem postijiet oħra differenti bħala pizzar. Ma' dil-kumpanija għamilt stage ġo Milan u ġo Napoli, speċjalment fuq it-tqieq il-Caputo. Aħna bħala Vecchia bdejna nużaw it-tqieq Caputo ġibnieh Malta aħna, Malta ma kontx issibu. Bħala tqieq fl-aġina jien ma nużax tip wieħed, nuża 4 tipi ta' tqieq fl-aġina. It-tqieq li huma id-Double Zero Sacchetto Rosso, in-Nuvola, l-Oro u ftit semolina wkoll. In-Nuvola edha 0-1, dika tkun naqra iktar raffa. U anka l-Oro huwa 0-1, dak jkun naqra iktar raff, plus l-imbattit iżżid l-affarijiet l-oħra. Però tagħmel kollox f'daqqa, tiġi taħlita waħda u tiġi l-aġina li kif nużaw Vecchia Napoli. Meta niġu għat-tqieq, aħna it-tqieq tagħna tiġi l-aġina tiġi ħafifa bih, tiġi ħafifa ħafna u plus hekk imbagħad għandna mozzarella li nġibuha diretta għalina minn Napli u anke t-salsa. It-salsa l-istess ħaġa tiġi diretta għalina dirett u bħala speċjalità tagħna fost ħafna pizzas oħrajn li nagħmlu għandna bil-pizza l-Capodimonte hija magħrufa ħafna man-nies, nippruvaw nagħtu servizz tajjeb lin-nies min-naħa tagħna. Nista' ngħidilkom hekk tistgħu tiġu tippruvaw. U hawnhekk minn ġo Vecchia Napoli jiena Viktor insellmilkom. Taħseb li inti persuna interessanti jew taf tagħmel xi ħaġa b'idejk? Kellimna.